يلا. alright.
Madonna tapinu omalla wometana fidane ginstetu ulidek her anam Ave Maria Ave Maria Ave Maria Eia Maria, humana fulhi, wasalna ant Christu, fissema geni. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kum. Miegħek ukoll. Ħuti, erġajna ġimgħa oħra, ġimgħa wara l-oħra, iltqajna f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex flimkien nagħmlu id-devozzjoni tal-Erbgħat bit-tħejjija għall-festa tal-Għid tal-Assunta li huwa l-Għid ta' Kristu li l-Knisja tiċċelebra fis-sajf, fl-istaġun tas-sajf. Għaliex l-Għid tal-Assunta huwa l-Għid ta' Kristu? Għaliex Marija ma kinitx tirbaħ fuq il-mewt kieku Kristu ma qamx mill-mewt. U allura meta aħna din niċċelebraw l-Għid ta' Marija, aħna qegħdin niċċelebraw ukoll l-Għid ta' Kristu u l-Għid tagħna il-koll. Ejjew nagħtu bidu ta' din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. U kull darba li aħna immutu għad-dnub, nindmu mid-dnub tagħna, aħna nkunu qegħdin nagħmlu diġà esperjenza tal-qawmien ġdejt li sseħħ fina fil-ħajja tagħna bil-qawwa tal-grazzja ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġeli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. mulej ħniena. Nitolbu. Noffru da sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Frank Kassar. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-doni tal-Ispirtu Santu lil Verġni Marija jew titlob flimkien mal-Apostli. Għamil li aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nimtlew bl-Ispirtu Santu aħna u nitolbu qalb waħda flimkien u nwasslu lil bnedmejn ħutna il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Sant għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jien naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jarfuhiex. U minn fostkom stess għad qumu xi wħud
li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxieb li għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għad 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bidmuħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla bil-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma kkonsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol iebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minnu fil-bżonn. Waqt li niftakru li flimkien il-Mulej Ġesu qal min jagħti u aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel għall-kubtej jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew jgħanqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibgħat o Alla l-qawwa tiegħek. Wetto Alla dik il-qawwa li ħaddimt għalina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm għaliex is-slaten iġibu lotjiet. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għandu lill-Alla, faħru bid-daq lil Sid il-Mulej, lil dak li jirkef fuq ismewwiet ta' dejjem. Araw se jsemma leħnu leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla. Slaten tal-art għandu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Slaten tal-art għandu lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Inkantaw. Alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek Mulej hi l-verità. Qaddisna permezz tal-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Missier Qaddejs, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li inti tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bejn it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Imma issa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma ikollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħek. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jien m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità, il-kelma tiegħek hi l-verità. Kif inti bat lili fid-dinja,
hekk jien bat lilhom fid-dinja u jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu imqazzejn permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-santwarju qed joffrilna illi matul dawn l-erbgħat nirriflettu ftit dwar it-talba sabiħa tal-Ave Marija. Kif rajna il-ġimgħa li għaddiet, l-ewwel parti ta' din it-talba hija mibnija fuq kliem li bihom kemm l-Anġelu Gabriel kif ukoll Eliżabetta isellmu lix-xebba ta' Nażaret. Tislima li Alla iwassal lil Marija permezz ta' l-Anġelu tiegħu, imma wkoll tislima li Eliżabetta f'isem l-umanità bħalma l-Anġelu f'isem Alla tilqa' lil Marija ġewwa darha. U għalhekk illum nieħdu f'idejna l-Vanġelu ta' San Luqa u nitfgħu ħarsitna fuq l-ewwel kelma li l-Anġelu Gabriel il-issen lil Marija. Anġlu jfisser messaġġier ta' Alla. Gabriel tfisser il-qawwa ta' Alla. Mela il-kliem li l-Anġlu jwassal lil Marija mhux kliem tiegħu. La darbu huwa l-messaġġier ta' Alla, il-kliem tiegħu huwa il-kliem li Alla bih irid juri il-qawwa u l-kubur tiegħu. Tajjeb illi f'din il-meditazzjoni inżommu quddiem għajnejna illi Marija mhux biss hija kreatura maħbuba minn Alla, imma hija wkoll iġbija tal-Knisja. F'Marija naraw lilna nfusna, poplu tal-Alla. Turina dak li jeħtieġ li aħna nkunu. U għalhekk dak li ġara lil Marija jiġru wkoll lil kull wieħed u waħda minna b'mod differenti. L-ewwel kelma li l-messaġġier ta' Alla, dak li juri l-qawwa ta' Alla, iwassal lil Marija, aħna ngħidu sliem għalejk. Imma jekk immorru fil-lingwa oriġinali li bihi miktub il-Vanġelu, l-ewwel kelma hija ifraħ. Din hija kelma unika għaliex is-soltu l-Anġlu lil Ġuseppi jgħidlu la tibżax. Anke lil Marija jgħidilha la tibżax. Alla jistiedel lil bniedem biex ma jibżax fil-preżenza tiegħu. Imma din id-darba lil Marija Alla jgħidilha ifraħ. Stedina li nsibuha fil-profeta Sofonija fejn jgħid għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion. Iżrael żomma semma leħnek. Infex fil-għena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Alla irrid li l-bniedem ikun ferħan. Smajnija wkoll fil-Vanġelu tal-lum. Fl-aħħar talba, it-talba
solenni li Ġesu jagħmel qabel iħalli lid-dixxiepli. Jitlob lill-Missier biex id-dixxiepli tiegħu ikunu ferħana. Għaliex il-ferħ? Għax il-ferħ juri il-preżenza tal-Alla. U meta l-anġlu qed jgħid lil Marija ifraħ, qed jgħidilha Alla huwa preżenti fil-ħajja tiegħek u allura għandek kull motiv biex inti tifraħ. Feraħ Adam meta Alla taħ lil-Eva biex tkun is-sieħba tiegħu. Din hija l-għajta kollha ferħ tal-arus lill-arustu. Iva, Alla jifraħ bil-kreatura kif jgħid is-salmista, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Alla permezz tal-anġlu tiegħu jersaq lejn Marija u jistedinha biex tifraħ. U għalhekk Marija mhux biss tista' tistqar mas-salmista għal xina fil-mulej lena tiegħi, imma tgħid ukoll il-mulej huwa il-ferħ tiegħi. Il-qalb ta' Marija tfur bil-ferħ u dan il-ferħ mhux xi sentiment, imma kif edna huwa il-preżenza ta' Alla f'qalba. Luqa fil-Vanġelu jgħidilna li l-anġlu daħal għandha. Daħal għandha ma jfissirx biss li daħal fid-dwejra tagħha, fil-kamra tagħha ġewwa Nażaret, imma Luqa qed jgħidilna xi ħaġa iktar profonda. Alla, il-Verb, daħal f'qalba, fil-qalb ta' Marija. B'hekk Marija ssir l-ewwel kreatura, l-ewwel dixxieplu li qalba tfur bil-ferħ tal-kelma ta' Alla, il-ferħ tal-Vanġelu. Marija hija l-mara li turina l-ferħ li iġġib magħha il-fidej f'Alla. Hija l-fidej li tagħmel preżenti lill-Alla fil-qalb tagħna l-bnedmejn. Bir-raġuni il-Papa Franġisku jgħidilna li ma nistgħux inkunu nsara bil-geddum. Il-bniedem jistinka u jbati biex isib il-ferħ għax dan l-għandu bżonn, imma il-ferħ veru għandu riċetta, ir-riċetta tal-fidej. Alla biss huwa dak li jimla il-qalb tagħna l-bnedmejn. Din hija x-xewqa ta' Alla, eżistijaj. Alla irrid jarana ferħanejn, irrid li aħna nkunu kuntenti. Mhux mingħajr salib fil-ħajja, mhux mingħajr sfidej, imma li dak is-salib, dawk l-isfidej, dawk il-mumenti tqal, aħna ngħixuhom bil-fidej li Alla huwa magħna. L-istedina għal-ferħ allura li Alla wassal lil Marija permezz ta' Gabriel hija l-istess waħda li Kristu jgħid lid-dixxiepli tiegħu li smajna fil-Vanġelu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Li dak kollu li Alla permezz tal-Anġelu Gabriel qal lil Marija qed jgħidu lilna ukoll illum. Alla jridna ferħanejn tassew. Mela hekk kif nibdew nitolbu it-talba tal-Ave Marija u nlistnu il-kelma Sliem għalejk, nistħajlu li
lil Marija nnifisha iddowr lejna u tgħidilna ifraħ int, ifirħu intom għaliex din hi l-istedina li Alla qiegħed jagħmlilkom. Ifirħu dejjem fil-mulej, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Inresqu t-talbiet tagħna lil Alla l-imbierek bl-interċessjoni ta' Marija. Hekk nitolbu ħalli nilqew il-ferħ tal-Vanġelu lil Ġesu Kristu li huwa l-ferħ tagħna l-bnedmin. U allura mhux biss nitolbu ħalli aħna niftħu qalbna għalih biex hu jidħol u joqgħod għandna, imma nitolbu wkoll biex ikun hemm dawk illi iħabbruh għal dik li hija evanġelizzazzjoni ġdida li tant għandna bżonna anke f'pajjiżna. Niftakru f'dawk kollha li b'xi mod jew ieħor allura jikkomunikaw il-ferħ ta' Alla għal dawk kollha li huma l-messaġġiera ta' Alla. U allura nitolbu għas-saċerdoti tagħna, nitolbu għall-katekistej tagħna, nitolbu għall-ġenituri li huma għandhom ministeru sejħa u grazzja speċjali biex jikkomunikaw il-Vanġelu fil-Knisja li tinġabar fid-dar tagħhom. Hekk nitolbu għas-saċerdoti missjonarji tagħna. Hekk f'dawn il-ġimgħat ftakarna iktar mis-soltu fis-saċerdoti tagħna li u l-reliġjużi tagħna li jinsabu fil-missjoni. Hekk nitolbuk mulej ukoll għal dawk illi fil-ġimgħat li ġejjin sejrin jirċievu d-don tal-Presbiterat u tad-Djakunat. Għandna għal grazzi tal-Alla 3 kandidati, wieħed ħajsej saċerdot u 2 djakni. Hekk nitolbu għalihom ħalli l-mulej ifawwar qlubhom bil-ferħ tiegħu u huma jkunu kanali li waslu l-ferħ lill-umanità. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn mumenti tqal fil-ħajja, għal dawk li jirrakkumandaw ruħhom fit-talb tagħna. Hekk jien għandi ismijiet persuni bisimhom u kuljumhom illi talbuni biex illejla nitolbu għalihom. Magħhom impoġġi dak kullu li hemm fil-qalb u l-intenzjoni tagħhom. ħalli minkejja li huwa diffiċli biex mid-dbatija li għaddej minnhom huma jduqu l-ferħ imma jemmnu tassew li Alla huwa l-balzmu ta' qalbhom. Dan kollu mulej aħna nippreżentawlek bl-interċessjoni tal-Om tagħna ta' Pinu bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien. U nimbierek mulej Alla dejjem, u imbierek li sema distijek. Alleluja,
السما والأرض الله كبير مولين Imbierek intmu li Alla tal-ħolqien kollu li ftibitek tajtna li nbejtek nufrulek frotta d-dilja xogħol il-bniedem li mnisra lilna x-xorta r-ruħ imbierek Alla l-dejjem. Il-qana mulej u nulid qudiemek u għamil dan is-sagrifiċċju jkun jogħġbok għaddaf li mulej meħżunit ويمبيرك مولاي على دايم ويمبيرك الاسم قديستيهك Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn mirdejk is-sagrifiċċju għad tifħir il-glorja ta' ismu għad tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddejs dal-offerti li ġibnielek qalb ferħana, għatina li nkunu dejjem nixbħu lill-Verġini Marija billi noqogħdu għal dak li inebbaħna l-Ispirtu Santu biex infittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex inti tajtna eżempju mill-aqwa tax-xirka fit-talb. Fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna lill-Om Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġja ta' Kristu, talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li sseħħ il-weda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuq l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu meta l-verb ta' Alla sar bniedem, mill-ġdejt imtliet b'dan id-don mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdejt tiegħek. Għalhekk il-Verġini mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb, ħeġġa fl-imħabba. Għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġja ta' Kristu. Bih il-tejja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli t-tasmawiet, imbierek mġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli t-tasmawiet. Qaddejs tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbok dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċej reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Kull darba
Alini klu dal-ħob suni xor buda l-kolleċi inħabru l-mewt tijek mulej samatiġi. Għalek mulej aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr, għax oġbuk tilqana hawn qudiemek biex naqdawk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u bid-dehem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar fil-qaddej tiegħek Frank u l-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nobietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, izdeħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej bin kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol ta' is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-moħna li l-qalbna bisbik, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbit, ġeddet wiċċi l-ard fejja minna l-mart, ejja ħina Spiritu ta' faraġ ta' dawl, ħilaw ġdallamna, farrakna bisħil, tina l-erf meħtieġ, narfu nimxu triq, biex nejxu ħajja fi-snin. Nitolbu
U Alla li lna qaddija tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu. Għatina li taħt il-ħarsien tal-Verġini Mqazza Marija inħabbirku għall-għaqda u s-sliem bell-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kum Miegħek ukoll. ikun imbierek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-ard. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċej ta' Kristu. Inroddu ħajr l-Alla. Adurawk, ja ħobs tas-sema, frott li mħabba li jżjed min, għalik nan ġdid l-om titniet, inti lena tal-bnedmin, nadurawk, ja ħobs tas-sema, frott li mħabba li jżjed min. Nadurawk o Ġesu, inti li qiegħed fostna fl-Ewkaristija. Ninżlu għarkubtejna qudiemek, mid-djar tagħna. Nitolbuk tidħol u tbierek il-kull wieħed u l-kull waħda minna. Aħna mxenqin li nadurawk. U inti għedtilna li inti qiegħed fostna kemm fl-Ewkaristija kif qegħdin nadurawk, kemm f'ħutna l-oħrajn, kif ukoll għedtilna fejn tnejn jew tlieta huma miġburin f'ismi, hemm jien miġbur fostkom. Għalhekk fil-waqt li nsabu madwarek o Ġesu, fil-waqt li qegħdin ħdejk u ħdejn ommok Marija, għal darb'oħra rresqu it-talba tagħna lejk. Hekk din il-ġimgħa qegħdin fin-novena tal-Ispirtu Santu. Hekk kien hemm mument fl-istorja fejn l-Apostli kienu miġburin flimkien. Waqt li kienu jitolbu niżel l-Ispirtu Santu u Marija kienet hemm ukoll. Hekk nitolbuk f'din l-adorazzjoni li ġejja issa fiskiet li ser nagħmlu minn hawn ftit ieħor, inħallu lilek tkellimna. Nitolbuk tenna biex il-magħmudija li rċevejna, l-Ispirtu li diġà għandna fina, nerġgħu nirċievu l-magħmudija tal-Ispirtu tiegħek, li ma' Spirtu iwassalna biex ningħaqdu aktar miegħek. Għalhekk nofrulek lilna nfusna. Ekku f'dan iskiet li ser inħallu issa,
ejjew nixxenqu u nħallu l-Ġesu jibdilna hu. Ejjew nagħtu każ tal-ispirazzjonijiet li jagħtina Ġesu permezz tal-Ispirtu tiegħu. Liema aspirazzjonijiet huma hemm biex il-pjan tal-missier iseħħ fostna. Ejjew nitolbuh id-don tal-għerf. Nitolbuk o Ġesu li tibgħat fina l-Ispirtu tal-għerf tiegħek. Li nħarsu lejn il-ħajja tagħna bil-għajnejn tiegħek. Id-don tal-fehma li nħallu l-qalbna tħabbat ma' tiegħek. Id-don tal-kunsill, il-pariri li inti tagħtina fil-qalb tagħna. Id-don tal-qawwa biex dak li inti tnebbaħna għalih ma josfors fix-xejn, imma jkollna l-qawwa li nwettquh fil-prattika. Id-don tax-xjenza tal-għerf, anke tal-għerf ta' din id-dinja biex narfu nużaw ħal-ġid tal-oħrajn. Is-sens tal-pjetà, it-talb, li nkunu kapaċi nirrelataw miegħek. U l-biża' minn Alla, jiġifieri nirrikonoxxu li int tħobbna li ntelqu f'idejk. Dan kollu nixtiequ mulej Ġesu. Nafdaw f'idejk biex inti tibdilna. Spiritu għaddis li ħlatna, ejja li l-moħda u li l-nam, jimla bil-grazzja tiegħek, il-lub li jint ħlaqtilna. Jint l-akbar don taħalla, li tiqaf dejjem magħna. Nari mħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Jintqassam seba' duni, int li tilleminija, tal-missier minnhom wieħed, fik nerf bl-isna Ixel biddaw li s-senesi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna mill-mard li fih jitrabba. Bot minna żomm li l-għadu, li l-nafis li Mexxina jind biex nibqgħu mid-deni meħrusin. Amen.
U t-leżis u wissa ek nitolbu lil-Ġesu l-għanna qudiemna u jien inkomplu nagħmlu dan il-mument ta' talb billi issa inkantaw flimkien it-talba tal-għasar. Għal dawk li segwuna mid-djar ser nagħmlu l-għasar, it-tieni għasar tal-komun tal-Madonna. O Allah, heja ehli snihi, mulej fi teşenni. Gloria al-Mistero lil-Liben, u lil-Spiritu Santu, kif kim il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Slima li kewba tal-bahar, qaddisa u kbira tal-la, dejjem ferġli bla jitjibsa, jipilena u ferħ ta' sema. Il-qala veli bil-qima, Gabriel et jisemmalek, jibdel fija li semtefa, ħalli jerġa' slim fid-dinja. Ħaċċat kull irbit lil-ħatja, ġibiet daw lil-omja kollha, biet minna l-ħażen tagħna, niżel fuqna ġid mis-sema. Uri li tassew intomna, wassal qalbna qudiem Alla, li fih nidħu twilet minnen biex isir għalina bniedem. Verġni fost kulħadd mażula ta' qalb ħelwa fost il-ħejja, jitlob libnek biex jagħtina mafra safa u spirtu ħlejju. Enna naddu ħajja msetqa, somna fi triq iż-żura, Samani zulferta għaddera ta' Ġesu għal-dejjem miegħek. Li l-missier it-tifel tagħna ġieħu seta l-Kristu sidna, li l-Ispiritu Santu il-qima seb li tlita Alla wieħed. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, Alleluja. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, din riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Ġerusalem mibnija bħal belt,
maquda ħaġa waħda. lejja it-tribu jitilgħu it-tribu tal-mulej. Biskont il-liġi ta' Izrael ifaħru isem il-mulej. Għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Itolbu isliem għal Ġerusalem. Ħajkollhom isliem dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm misliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba ħuti u ħbibi, ħallini ngħidlek isliem għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim Għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, Alleluja. Għawin il-qaddeja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek, Alleluja. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, Għalxejn jitħabtu l-benejja. Jekk il-mulej ma jħares il-belt, għalxejn jisar il-assis. Ma jiswilkom xejn li tbakru, jew li ddumu ma tistriħu, u li tieħdu l-ħobs jitbatija. Għaxu jibrofdi li l-eżistiju. Araw il-mulej u malulit, lastiju u frotti l-ġuf. Għal-vleġeġ fit il-ġellit, ekku mawlit iż-żozija. Jien il-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bijom, ma jinfixilx meta jiltaqa' mal-edewa f'bib il-belt. U li għall-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kentek. Alleluja. Jimbirka inti fost in-nisa, u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, li jimlina b'kull xorta da barka spiritwali fi smewiet fi Kristu. U għażilna fih, sar minn qabel il-ħolqien tad-dinja, biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi, permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma oġob l-irrieda tiegħu, għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu, li bija mlina fil-għażiż tiegħu. Fih għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet, skont il-għana tal-grazzja tiegħu, li bija fawwarna fil-erf u l-għaqar kollu. U għarrafna l-misteru tar-rieda tiegħu, skont il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel,
u li kellu jseħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu. Kull ma hu fl-ard u kull ma hu fis-sema. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Jimbirga indi fost in-nisa, u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk kollha li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja jilmulej miħiħek. Halleluja, halleluja. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja jilmulej miħiħek. Halleluja, halleluja. Jimbirka indi fost in-nisa, u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja jilmulej miħiħek. Alleluja, alleluja. Hilja int Marija, għax intem int li se, kull ma bat jgħidlek il-mulej. Alleluja. Jitfaħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraq alla jissalvatur tiegħi. Għaxu xeħetajne fuq ċokon tal-għaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem u nisel jibda jsejjaħ linja. Għax is-setan jagħmel miegħi wejjeġ kbar, ħadisu li semtiħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' triqu, xerret il-dawk li huma mkabra f'qalbu. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiġkejkni. Mela kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-olja batom il-barra b'xejn. Ħasib Israel għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħina tiegħu. Bħalma wiegħed lill-Missier jitna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Hilja int Marija, għax intem int li se kull ma bat jgħidlek il-mulej.
Alla l-missier li jista' kollox, rrit li kull niser ifaħħar lil Marija, Om ibnu. Insebħuh u nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokontana nitolbuh u ngħidulu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Int għamilt lil Marija Om kollha ħnina. Għamel li daw kollha li jinsabu fil-periklu iħossu l-ħlewwa tal-għożża tagħha ta' Om. Intrit li Marija tkun l-om tal-familja fid-dar ta' Ġesu u Giuseppi. Bit-talb tagħha għejn lill-ommijiet kollha biex iħeġġu l-imħabba u l-qdusija fil-familji tagħhom. Int qawwejt lil Marija biex tieqaf ħdejn is-salib ta' ibnek u fil-qawmin tiegħu imlejta bil-ferħ. Għejn lill-bnedmin kollha fil-hemm tagħhom u wettaqhom fit-tama. Int dawwalt lil Marija biex iżżomm kelmtek fi ħsieba u għamilta għaddejja fidila tiegħek. Bit-talb tagħha għatina l-grazzja li naqdu lil-ibnek u nkunu dixxiepli tiegħu. Int żejjent lil Marija bil-kuruna ta' Sultana tas-sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem f'nina tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. Wejjew issa mid-djar tagħkom ejjew induru lejn il-mulej u jew nitolbuh permezz ta' Ommu Marija. Ejjew irresqu t-talba tagħna f'fiduċja ta' dil-Omm li lesta li tenna. Fiskiet nitolbu t-talba tagħna. Ngħidu flimkien inkantaw il-missirna. Missirna li jinti fismewiet, Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li tritin, kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna d-dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intellajt fil-ġenna, fil-glorja tas-sema, bir-ruħ u l-ġisem, il-Verġni bla teba Marija Omm ibnek. Għamel ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema biex jisħoqilna sehem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjien u mejtin. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taddaħħalniex fid-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftiek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawk li dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għal-misteru ħarku betejna, ejjew mela naduraw, u qudiem irrid il-ġodda, surid qodma jispiċċaw, bitwemmin ġo qalbna nħossu, dak li s-sensi jaraw. Il-missier inroddu liben, qalbna kolla kull tifir, lejhom madmerik ta' qalbna, imħabbi tal-fuq it-tiet, li
l-Ispirtu li ġej minnu ħajru koll xejn jinqas nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisħew u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-immakolata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe l-arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru li l-mulejn tom ġnus kollha, sebo popoli kollha, għax bira jitjubitu magħna, kelmet il-mulejn tum għal dejjem. Gloria lil-Missiru lil-Liben, u lil-Ispiritu is-Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħadisa Marija Alla, Alla, kitlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Reġina Ċeli, letare, alleluia, qui meruisti portare, alleluia, resurrexie